Ix-xogħol fuq il-villaġġ tas-Snajja għaddej ġmielu u l-prospetti huma sbieħ biex sal-aħħar tas-sena ix-xogħol infrastrutturali mill-Malta Industrial Parks ikun lest. Fi żjara fuq il-post stajna naraw il-ħidma li għaddejja fuq l-infrastruttura u t-toroq kif ukoll minn negozji li għaddejjin bis-switch xulxin. Il-project leader tal-proġett il-Periti Van Bartolo qal li bħalissa għaddej xogħol infrastrutturali biex jinbidlu s-servizzi u jgħaddu kollha minn taħt l-art. Elettriku li se tneħħew imma l-binja jiġu taħt l-art u anki servizzi ta' telekomunikazzjoni. Daw kollha se jkunu moddijin minn taħt anki għal proprjetajiet li jkunu għad fadallhom jiżviluppaw ruhom. In-negozji inħarġulhom għotjiet biex iwaqqgħu jew jibdlu l-istrutturi l-antiki għall-oħrajn iktar ġodda u bi stil maqbul, xogħol li bil-mod qed jieħu s-sura tiegħu. Qed nimxu għal struttura li hija tradizzjonali Maltija bil-vernacular Malti, jiġifieri għandek struttura binja ta' żewġ solari plus se jkollhom twiequ bibien u aperturi kollha ddiżinjati fuq stil antik Malti. Il-Perit Bartolo spjega kif l-isfida ewlenija fil-proġett hi li x-xogħlijiet ma jtelfux l-operat tal-madwar 20 negozju attiv dan il-post bħalissa. Negozji li tul din is-sena u nofs mistennija jitilgħu għal 76 permezz ta' dan il-proġett. Dan it-tkabbir se jfisser anke l-ftuħ ta' triq ġdida minn barra aċċess iktar faċli fit-toroq interni għal aċċess aħjar għal persuni anzjani u b'diżabilità. U biex il-proċess jiġbed iżjed interess, il-Malta Industrial Parks qed tinvesti f'inkubatur biex jiġbed studenti għal workshops mal-artiġjani. Li jalluri talmu direttament magħhom. Jista' jagħmlu apprentistat magħhom u plassek għamilna anki conference area solar fuqu biex jekk ikun hawn wieħed mit-tennis li xtieq jattira xi ħadd minn barra jiġi jagħti xi lectures fuq il-prodott jew il-kraft li jaħdem hu jista' allura juża dal-premessi. Il-proġett jinkludi wkoll tisbieħ tal-Park Nazzjonali fil-qrib u se tinfetaħ żona għall-logħob għat-tfal. Ix-xogħol hawnhekk kixef ukoll f'dalijiet arkeoloġiċi, ċisterna antika li ġiet skedata u se tkun integrata fid-disinn finali. Li lim mill-10 miljun euro mill-Gvern u fondi Ewropej allokati għal dan il-proġett, in-negozji u stmat li qed jinvestu iktar minn 4 miljun euro oħra vot ta' fiduċja li l-proġett għandu potenzjal b'saħħtu. Kif konna ma stajniex naħdmu ma stajniex nipproduċu għax kien fi stat ta' abbandon, illum qed nisperaw li kif inhu ġej ikonna iktar xogħol u iktar nies jaraw il-workmanship u l-artiġjan Malti. Għandna ikonna post fejn naraw l-artiġjan Malti. Ħankomplu nkabru, ħanibqgħu għaddejjin bix-xogħol bħalissa qatt ħanżommu l-ħanut li għandna u ħanibnu ħanut żgħir ġdid ħankunu għaddejjin u nkabru x-xogħol tagħna. Għaddejjin kif aħna separa kif kan jkun il-proġett sabiħ ġej issa kollox modern, kollox tajjeb, laqas la wirings ma ħajkonna kollox kif suppost. Iżgur ħamadu aħjar.